a journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu l-imħabba tal-Missier u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. Qegħdin niċċelebraw qudiesa għall-grazzja tal-imħabba. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri qaddisa. Mulej inti rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek, mulej ħnina. Mulej ħnina. Mulej Ġesu inti d-dili għal-vera u aħna l-frijej, Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej Ġesu inti l-ħobs ħaj, nieżel mis-sema, mulej ħnina. Mulej ħnina. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Mulej ħeġġiġna bl-ispirtu ta' mħabtek u għamel li ksibijietna ikunu dejjem jixirqu lill-kobor tiegħek u joġbuk u li minn qalbna nħobbu lilek fħutna. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Hosea. Iżrael dilja kollha frijaj, tagħmel ħafna frott. Aktar ma kellu frott, aktar bena altari. Aktar ma kienet tagħti l-art, aktar sebbaħ il-plieri sagri. Qalbhom mifruda fiha nfisha u issa jkollhom ipattu. U Alla li se jkisrilhom l-artali u jfarkilhom il-plieri sagri tagħhom. Għax issa huma jgħidu, m'hemm sultan għalina, aħna ma nibżawx mill-mulej, x'jista' jagħmlilna s-sultan? Intemmet Samarija, is-sultan tagħha bħal laqxa f'wiċċ l-ilma. Jiġġarfu s-santwarji fuq l-għoljiet tal-ħażen, id-dnub ta' Iżrael. Xewk u għolliq qatt jinbet fuq l-artali tagħhom. Qatt jgħidu lill-muntanji għattuna u lill-għoljiet ordmuna. Iżiraw għalikom il-ġustizzja u taħżdu il-frott tat-tieba. Qasqu l-art mistrieħa għax wasal żmien li tfittxu l-mulej sakemm jiġi u jibgħat ix-xita tas-sewwa fuqkom. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħaj lil Alla. Salm risponsorjali. Fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Annulu u doqqulu, xandru l-ġubijiet tiegħu kollha. Ftaħru bl-isem qaddis tiegħu. Tifraħ il-qalb ta' dawk li jfittxu l-mulej. Flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Ħabirku biex tarfu l-mulej u l-qawwa tiegħu. Fittxu l-wiċċu il-ħin kollu. Ftakru fil-ħwejjeġ kbar li għamel, fl-ġubijiet u l-ġudizzji tiegħu, flimkien, fittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu.
nisel Abram il-qaddej tiegħu u li Ġakob il-maħtur tiegħu, Jahwe u Alla tagħna mal-art kollha il-ġudizzji tiegħu. Flimkien fitxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġesu sejjaħ lejh it-tnax il-dixxiplu tiegħu u tom is-seta fuq l-ispirti ħżiena biex ikeċċuhom u jfejqu kull xorta ta' mart u l-kull min kien nieqes minn saħħtu. L-ismijiet ta' tnax l-Apostlu huma dawn. L-ewwel Xmun jgħidulu Pietru, u ħuh Indri, u Ġagbu ta' Zebedew, u ħuh Ġwanni, Filippu u Bartilmew, Tumas u Mattew il-Pubblikan, Ġagbu ta' Alfew u Taddew, Xmun il-Kanani u Ġuda l-Iskarjota li imbagħad it-tradih. Lil dawn it-tnax Ġesu bagħthom b'dawn l-ordnijiet: taqbdux triq il-pagani u titlux f'belt tas-Sammaritani, imma qabel xejn morru fitxu n-naċ il-mitlufa tad-dar ta' Iżrael. Intom hu sejrin xandru u għejdu li s-saltna ta' smewwiet waslet. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Din is-silta li għadna kemm smajna li jagħtina San Mattew hija f'ċertu sens differenti minn kif jippreżenta l-affarijiet l-Evanġelista ieħor San Luqa. San Luqa fil-kapitlu 10 jgħid u bagħthom tnejn qablu f'kull post fejn kien sejjeru. Bagħthom tnejn. Hemm dak l-enfasi li jkunu fi gruppi koppji ta' apostli li morru jxandru. San Mattew ma jgħidilniex hekk li bagħthom tnejn, imma meta hawnhekk jagħtina l-ismijiet ta' 12 l-apostlu li Ġesu sejjaħ jagħtihomna fi gruppi ta' tnejn. Mela żewġ evanġelisti qegħdin jgħidu l-istess ħaġa ma b'modi differenti, bi stil differenti. Ninnutaw li Ġesu ma żilx biex ikunu apostli tiegħu xi nies bravi, xi nies esperti, xi orrif tal-liġi, xi kittieba, le. U għażel nies mill-aktar komuni, nies bħalna mela. Nies mill-aktar komuni u xi wħud kellhom ukoll passat partikolari. Pereżempju Mattew il-Pubblikan, mela midneb pubbliku. Nafu li xi wħud kienu sajjieda minn siltiet oħrajn ma nafu ftit jew kważi xejn dwarhom. Il-mulej lil dawn għażel. U lil dawthom din ir-responsabbiltà kbira. Fl-aħħar ġranet, allura fil-paġni ta' qabel li hemm San Mattew konna qegħdin naraw il-Ġesu li jfejjaq il-morda, Ġesu li jkeċċi x-xitan, l-ispirti ħżiena, u hawnhekk Ġesu qed jagħti l-istess qawwa lil dawn it-tnax. Bagħthom biex jfejqu kull xorta ta' mart u biex ikeċċu l-ispirti ħżiena. Il-mulej għadu jagħti l-istess qawwa lil dawk li jimxu warajh. Aħna wkoll għandna fina l-qawwa li nagħmlu dak li l-mulej jrid minna fl-ambjenti kollha li l-mulej jibgħatna fihom. Imma hemm kundizzjoni waħda
hemm bżonn li nkunu miegħu. Inti miegħu jew le. Hemm bżonn kif anki smajna b'mod tant sabiħ illum fil-versett tas-Salm li nfittxu il-wiċċ tiegħu. Illum fis-Salm tlabna ffittxu wiċċ il-mulej il-ħin kollu. Inti qed tfittex wiċċ il-mulej jew inti aljenata b'ħafna uċuħ oħrajn. Mhux għax m'għandniex ninteressaw irwieħna f'dak li għaddej madwarna huwa importanti li aħna ninteressaw irwieħna, insegwu l-aħbarijiet, insegwu x'ikun għaddej f'pajjiżna u barra. Imma kemm importanti wkoll li nfittxu wiċċ il-mulej. Għax kemm hu faċli li jiġri dak li semma il-profeta Ożea llum fl-ewwel qari. Meta il-poplu Alla beda jfittex allat foloz. Bdew jibnu altari lill-allat foloz. Bdew jibnu l-pliri, il-kolonni biex hemmhekk jaduraw l-allat tal-ġnus ta' madwar. Aħna, għax aħna ta' Ġesu, nixtiequ tassew infittxu il-wiċċ tiegħu. U tfittex il-wiċċ tiegħu mhux diskors fl-ajru, inti rrifletti ftit fuq dak li inti għamilt sissa llum f'dil ġurnata. Ma' min iltqajt, x'għamilt, l-impenji tiegħek, ma' min tkellimt, lil min qdejt, lil min sellimt, bħalissa qed tagħmel ħidma oħra, jew bħalissa qed tieħu sehem f'dil quddiesa. U dak li fadallek tagħmel f'dal-jum. Imminti f'dak li tgħid, dak li tagħmel fl-għażliet tiegħek, il-mod kif iġġib ruħek qiegħed tfittex wiċċ il-mulej. Innutaw ftit Ġesu jażal daw it-tnax u l-Evanġelista jagħtina l-ismijiet tagħhom wieħed wieħed. Il-mulej jaf anki lilek b'ismek u nnutaw li fit-tmiem din il-lista hemm Ġuda l-Iskarjota. Seta kien hemm ukoll bħal m'hemm San Pietru u San Filippu u San Ġagbu, seta kien hemm ukoll San Ġuda. Iva, sewwa qed ngħid, seta kien hemm ukoll San Ġuda, imma nafu li dan ma seħħx u naħseb li qed tifhimni. Mulej Missier Qaddis inresqulek it-talbiet tagħna, nitolbuk mulej Missier Qaddis għal dawk li jinsabu għaddej minn mart, minn żminijiet diffiċli fil-ħajja tagħhom, laqgħhom mulej m'għandniex ġenerużi li jgħinuhom bl-aħjar mod possibbli. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li jieħdu sehem fl-isport, kull tip ta' sport. Għamel mulej li dawn il-ġrajiet sportivi ta' ħafna tipi ikunu mezz biex il-popli u l-bnedmin jersqu aktar lejn xulxin u japprezzaw aktar lil xulxin. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-istudenti kollha li bħalissa qegħdin fi żmien ta' btajjel jew qegħdin jagħmlu ħidmiet oħrajn, impenji oħrajn. Iqaf moħħhom u għejnhom u ħarishom minn kull periklu tal-ġisem u tar-ruħ. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Niftakru fl-eżis mejtin kollha tagħna. Għamel li daw kollha li fittxew il-wiċċek fuq din l-art b'tant ħerqa, illum jaraw wiċċek għal dejjem fl-eternità. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Mulej Missier Qaddis ilqa' dawn it-talbiet tagħna u talbi oħor li hemm f'qalbna bħalissa u għatina l-għajnuna tiegħek biex f'kull ma ngħidu u nagħmlu aħna nfittxu li nkunu qrib tiegħek u li nfittxu l-wiċċek il-ħin kollu. Dan nitolbuh bi Kristu Sidna. Amen.
Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu, għaħtiġijiet tagħna u ta' Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tjieba tiegħek mulej qaddes id-doni li ressaqna quddiemek u ilqa' l-vittma spiritwali li sejrin nofrulek biex blajnuna tal-grazzja tiegħek insiru nħobbu l-kulħadd kif inħobbu lilek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li nroddulek ħajr mulej Missier Qaddis, ħalliq tad-dinja u bidu ta' kull ħajja. Int ma tħalli qatt waħidhom l-emejjel tal-erf tiegħek, iżda għadek f'nofsna taħdem bil-providenza tiegħek. Bit qawwija u drieħ merfuħ, int mexxejt fid-deżert il-poplu tiegħek Iżrael. U issa bil-qawwa tal-Ispiritu Santu int issieħeb mal-Knisja tiegħek fil-mixi tagħha f'din id-dinja u twassala għallena ta' dejjem tas-saltna tiegħek mitraqat ta' kull żmien bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin inlisnu l-innu tal-glorja tiegħek aħna u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej. Osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sew int u ta' min isebħek. O Alla kollok imħabba l-bnedmin li dejjem taqaf magħhom tul il-mixja ta' ħajjithom. Imbierek tas-sew ibnek li jinsab f'nofsna għax inġbarna mill-imħabba tiegħu u kif għamel mad-dixxipli tiegħu issa qed ifissrilna l-Iskrittura u jaqsminna l-ħobs. Nitolbuk għalhekk Missier kollok nina biex tibgħat l-Ispirtu Qaddis tiegħek ħajqaddes dawn l-offerti tal-ħobs u mbit biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu li qabel ma bata tul il-lejl tal-aħħar ikla ħal ħobs bierek u qasam taħ lid-dixxipli tiegħu u qal ħudu u kullu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi radlek il-ħajr tali d-dixxipli tiegħu u qal ħudu u ixorbu minnu bil-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk Missier Qaddis aħna u nagħmlu dan b'tifkira ta' ibnek il-feddej tagħna li jint wassaltu għall-passjoni u l-mewt fuq is-salib u għall-glorja tal-qawmien għall-ħajja u għedtu fuq il-leminija tiegħek. Sakemm hu jerġa' jiġi inħabbru l-emil ta' mħabtek u nofrulek il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tal-barka. Ħares biħnina lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek li fiha nuru sagrifiċċju tal-għid ta' Kristu li ġie mogħti lilna u bil-qawwa tal-Ispirtu ta' mħabtek għodna issa u għal dejjem ta' dejjem fost il-membri ta' ibnek il-Ażiż li bil-ġisem u d-demm tiegħu sejrin nitqarbnu. Wettaq mulej faqda bejnietna lilna li sejjaħ tal-ikla tiegħek biex flimkien mal-Papa Ljun, mal-Isqof tagħna Charles,
mal-Isqof Joseph li qed jgħinu, mal-Isqof Anton, mal-isfijiet, is-saċerdoti u djakni kollha u mal-poplu tiegħek kollu nimxu bil-fidi u tama fi triqtek biex hekk inkunu nistgħu inxandru għena u fiduċja fid-dinja kollha. Ftakar mulej fħutna li marru qabilna fis-slim ta' Kristu tiegħek u fil-mejtin kollha li inti biss taf il-fidi tagħhom. Daħħalhom għall-għena tad-dija ta' wiċċek u fil-qawmin mill-imwiet għatihom il-milja tal-ħajja. Lilna wkoll agħtina li naslu għall-amara ta' dejjem wara li ntemmu l-mixja tagħna f'din id-dinja biex ngħixu għal dejjem miegħek mal-Verġni Mqazza l-Om Alla Marija, ma' żewġa San Giuseppe, mal-Apostli u l-Martri u f'xirka waħda mal-qaddisin kollha infaħruk u nkabruk għal dejjem b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu t-talba żgħiża li għallimna Ġesu fejn nitolbu li tiġi saltnatek, tiġi saltnatu li anki sseħħ permezz tal-emejjel tajba tagħna ma' daw kollha li aħna niltaqgħu magħhom illum. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubitna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw il-għena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna, il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li inti trid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem U magħkom. miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna staqblu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi n-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek ifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtijiet kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqabbina bil-ġisem u d-dem tiegħek. Ma tkunx il-kundanna tiegħi, iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Dan u Ġesu, il-ħaruf Talla, dan u li jneħħi dnub tad-dinja, ħenin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf, mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa
ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Inħeġġiġkom tkomplu titolbu għal aktar vokazzjonijiet għal ħajja saċerdotali, għal ħajja konsagrata u għaż-żwieġ nisrani. Grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla, nitolbu. Mulej bħalma tmajtna minn ħobża waħda tas-sema, imlina wkoll bil-grazzja tal-Ispiritu Santu u ħeġġiġna dejjem iżjed bin-nar ħelu tal-imħabba perfetta bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej Irroddu ħajr lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta. U iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Minn żmien il-COVID ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontiera ta' 4 jew 5 minn nies volontiera mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontiera li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euri, jivarja skont jekk hux platta ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontiera dan il-prezz inniżluh għal kważi €1 għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju €30 qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw li ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun minn għadha bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla ta' nisma' talb tagħna eħlesejna wieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem amen. Marja Santissima urina li inti omna għalik jisma' talb tagħna. Ġesu li twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-dubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erwe kollha speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fl-ewwel misteru tal-glorja
meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tieni misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu tela s-sema. Issirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slim għalik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier
u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fit-tielet misteru tal-glorja meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fir-raba misteru tal-glorja meta Sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħu bil-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minn ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtan ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mid-inbin,
issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kim berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nikkonsidraw u nikkontemplaw fil-5 misteru tal-glorja meta Sittna Marija ġiet inkurunata bi Trinità Qaddisa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Slima lik Sultana Om tal-ħnina ħajja ħlewwa u tamatana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnatu li teva, lilek nitnidu aħna nibku nolfqu f'dan il-witt ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina u rina wara dan it-turufnament lil Ġesu frott imbirek tal-ġuftijek o ħanina o pija o ħelwa Verġni Marija. Nitolbu skont l-intenzjonijiet tal-Papa. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni ammen. Slima lik Marija bi grazzja mimlija l-mulejmija kien berkinti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuftijak Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem, u jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Nitolbu għall-irwieħ kollha tal-purgatorju għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. Jistrieħu ma fil-paċi. Amen. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu ismana. Kristu il-qattal btana. Kristu il-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Ibanalla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina.
Imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' xbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja talla, itlob għalina, Om l-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok nina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta malla, itlob għalina, mera ta' qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, togi ta' David, itlob għalina, togi ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rabta ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin, itlob għalina, farax tal-migranti, itlob għalina, farax tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mlisna minnaj l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf tallet neħkit nubit tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħkit nubit tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf tallet neħkit nubit tad-dinja, ħenna lina, itlob għalina qaddisom Malla, biex ikun jistoqinna dak li wedna Kristu. għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tal-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa midwejqa ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba l-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int lajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost l-iqtajja tas-sema. Itfa' bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispiriti ħżina l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimalik ħarris tal-feddej u warus tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu. Fik Marija edet it-tama tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddex Giuseppe kun missiera lina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, aqlanna l-grazzja, l-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, Santu Rocco, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beatu Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Deodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin protetturi tagħna. itolbu l-Alla lina. O Alla,
li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek. Hekk nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek l-qalb qaddisa tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-Artal, imbirek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbirka l-kbira Malla Marija Santissima, imbirka l-imqazza u makulata kunċizzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Omm, imbirek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.